Il-Maltin jagħmlu 52 siegħa fis-sena imwaħħlin fit-traffiku. Dan skont studju li sar b'kollaborazzjoni bejn ir-rappreżentanza tal-Kummissjoni Ewropea f'Malta u l-Istitut ghat-Tibdil fil-kliema u żvilupp sostenibbli fl-Università ta' Malta. Il-Maltin jagħmlu medja ta' kważi 17 sekonda kull kilometru fit-traffiku, filwaqt li l-medja Ewropea hija dik ta' 5 sekondi.7. Skont l-istudju fl-2012 l-ispejjeż li ġab miegħu it-traffiku laħqu l-274 miljun euro. Dan f'inċidenti, tniġġis, aspetti li jolqtu tibdil fil-klima, l-istorbju u l-konġestjoni. L-istudju qed jipproponi aktar effiċjenza u użu aħjar tat trasport pubbliku fosthom il-park and rides. Jipproponi wkoll li jitnaqqsu l-karozzi permezz ta' inċentivi għal carpooling. Fl-aħħar għandu jkun hemm reviżjoni wkoll fil-ħinijiet tax-xogħol u tal-iskola. Il-Kummissarju Ewropew Malti Kalmenu Vella li kien preżenti għal din l-okkażjoni fakkar li t-traffiku għandu impatt serju fuq it-trasport pubbliku hekk kif ċerti żoni urbani dan inaqqas il-veloċità tas-servizz. Vella żied jgħid il-konġestjoni tat-traffiku qed tiswa lil pajjiż 120 miljun euro fis-sena. Il-Ministru għat-Trasport u l-Infrastruttura Joe Mizzi qal li huwa fatt magħruf li fi żmien 10 snin il-karozzi f'Malta żdiedu b'aktar minn 60,000 vettura. Figura li ċertament għandha impatt negattiv fuq l-infrastruttura tal-pajjiż. Fid-dawl ta' riżultati ta' dan l-istudju l-Ministru Mizzi saħaq kif il-Gvern waqqaf kumitat għal maniġġjar ta' traffiku li jiltaqa' b'mod regolari mal-stakeholders ewlenin biex ikunu implementati il-miżuri tal-Gvern.